Il-membru parlamentari Ewropew Alfred Sant għalli jem bżon ta' għafas politiku Ewropew għall immigrazzjoni legali. Fl-indirizz tijaw li l-Parlament Ewropew għalli għandhom mikunu aktar effettivi il-vigilanza fil-frontieri u regolarizzazzjoni ta' dritt għall-azil. Alfred Sant għalli jem bżon politika Ewropeja li tilqat talba għal-aktar ħaddima fċerti pajjiżi membri. L-istess politika għandat il-rifletti il l-bżonijiet ekonomiċi f'pajizi membri oħra. Bek tkun ikkontrollat aħjar l-immigrazzjoni tanis minn barra l-Unjoni Ewropea għal raġunijiet ekonomiċi u jiġu ndirizzati problemi umanitarji kbar li ta' fiġġib magħha l-immigrazzjoni. Il-membru Ewroparlamentari Malti fakkar li pajizi li jinsabu fil-frontiera tal-Unjoni Ewropea mux jirnexxilom il-ħakuma mal influss ta' immigranti. Insista li l-politika tal-azil għandha tkun komprensiva, aġġornata u koordinata għaraf li diġa saru passi siwja, izda baqa ħafna xisir, speċalment fil-mod kif il-pizijiet jitqasmu bejn il pajjiżi membri. Sant għal li biex popli minn barra l ewropa jitħallaw jiexu fiħdana, dawn il-fatturi iridu jkunu zviluppati fl imkien Tembil li saħaq dwar l-importanza li jinżammu l-valuri li jamlu l ewropa dik